Il-ħadd filgħodu l-President Mary Louise Colero Preca, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għedu bukketti ta' fjuri fiċ-ċerimonja li tfakkar Jum il-Ħelsien. Ġemma ta' nies fil-Birgu li kienu preżenti għal din iċ-ċerimonja tkellmu ma' One News u qalu li Jum il-Ħelsien għadu wieħed sinifikattiv li bqa' dejjem f'qalbhom. Spjegawna x-xena li kienu preżenti għalija 40 sena ilu. U n-nies ma wafqux ġejjin. Kienaw xena veru sabiħa, kif xtaq dejjem mintofu. L-ikbar festa li qatt saret illum qegħdin nemmnu fiha. Xena u jaqbdek il-biki u kif taraw, għax m'intix ħadaraw bħala u fil-li qiegħed maħkum fil-li liberu. Staqsejna dwar il-ħsibijiet tagħhom illum 40 sena wara l-jum storiku tal-1979. Iżda sabiħa x'illum il-ġurnata żed napprezzaw x'inhu l-ħelsien. Nemmenu li irnexxiet. Jum il-Ħelsien, għax għadna nħadnuha u għadna niċċelebrawha. Jum li mhux biss huwa parti mill-istorja ta' pajjiżna, imma huwa il-jum li fih il-poplu Malti rabajneħ it-tluq tal-preżenza militari barranija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.